it-tradizzjonijiet marbuta mal-ġimgħa mqazza għadhom ħajjin, biżżejjed ħares lejn il-wirjiet li jsir madwar Malta u Għawdex. Jirrakkontaw il-ġrajja tal-passjoni u l-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu. Wirja minnhom hija Fraħal ġdid, fiha struttura interessanti, proġett mibdi 40 sena ilu, 50,000 sulfarina biex titlesta l-faċċata tal-Bażilika ta' Kristu Re. Ma kienet sfida faċli għal Viktor Kassar. Bdejta propja 40 years ago. Jiena dina bdejta meta kont għamilt xi żmien id-dar rikoverat imħabba raġunijiet ta' saħħa u kien ikolli missier il-mara dejjem ħdejja u kien ġalni nivvintaw xi ħaġa biex ngħaddu l-ħin. Għal Viktor din ma kienx biss passatemp, iżda storja ta' perseveranza, għax minkejja li tilef il-vista minn għajn waħda, xorta temp suċċess dan il-proġett. Għalija tfisser li elibt l-ostakoli li kelli sewwa u peress li dis-sena għandna 400 sena ċentinarju Fraħal ġdid, rrid takkosta kollox lill-lestija. Viktor ħoloq ukoll diversi diżinji ta' kostumi tal-ġimgħa l-kbira li kif qalu jagħtuh sodisfazzjon kbir, mhux biss għall-apprezzament tan-nies iżda xalih dan ifisser rebħa personali fuq l-isfidi li għadda minnhom. Għamilt xi 4 diżinji ta' il-bisi tal-ġimgħa l-kbira, tal-personaġġi, pereżempju dal-għodu għaddi f'mort nara waħda żurrieq. U ġifieri sodisfatt ħafna biha. L-organizzatur tal-wirja tal-grupp tal-Armar Triq l-Qalb ta' Ġesu Fraħal ġdid jgħid li l-wirjiet tal-ġimgħa mqazza għadhom jattiraw in-nies. Il-wirjiet għadhom popolari u qegħdin iżidu, ġieri kull sena qegħdin nifaqsu bil-Malti. F'kull raħal ta' 7-8 wirjiet. Ta' żmien għadu b'saħħtu, għadu dejjem u hemm ħafna ġenerazzjoni ta' nkiżar. F'dinja li qiegħda tinbidel malajr, dawn l-eżibizzjonijiet ikomplu jfakru lil kulħadd fit-twemmin li għamilna nsara, il-qawmin mill-mewt ta' Sidna Ġesu Kristu.